Waqt li kienet jindirizza l-konferenza l-Istat tan-Nazzjon, il-Prim Ministru spiċċa ammetta dak li ilu jinsisti dwaru l-Partit Nazzjonista li jeħtieġ pjan ekonomiku ġdid. Iżda fl-ebda mument ma kommetta ruħu biex isir dan it-tibdil. Fl-aħħar snin rajna l-Partit Laburista fit-tmexxija ta' pajjiżna illi għażel li jinjora dak li ilu jappellalu l-poplu Malti Wawċi u minflok baqa' jmexxi bi stil li ġab ħsara kbira s-soċjetà tagħna. Splużjoni fil-popolazzjoni, bini bla pjan, stress fuq l-infrastruttura, sptar fullant u fuq kollox xogħli tal-ħajja li qed toħnoq lill-familji. Irridu nimxu minn kunċett ta' tkabbir tal-ekonomija għal wieħed tat-tisħiħ tal-ekonomija. Mhux aktar kemm jiżdiedu l-impjiegi, imma dwar kemm jirnexxilna ntejbu l-karrieri. Mhux aktar kemm kiber settur, imma kemm mexa l quddiem bħala kwalità ta' produzzjoni. Mhux aktar kemm żdied id-dħul tal-familja, imma kemm din il-familja tista' tgawdi d-dħul tagħha. U xorta baqa ma qarx li se jbiddel id-direzzjoni, baqa ma spjegax xi jrid jagħmel u baqa ma ddikjarax lejn liema direzzjoni jixtieq li tmur l-ekonomija tagħna. Nara parti li qal li skontu il-mudell ekonomiku ma kienx jibbaża fuq it-tkabbir tal-popolazzjoni. Smajna ħafna mbagħad fl-aħħar xhur, fl-aħħar ġimgħat ukoll illi il-mudell ekonomiku illi ħaddanna bħala nazzjon kien jistrieħ fuq it-tkabbir tal-popolazzjoni. Din hija fil-fema tiegħi analiżi li hija żbaljata ferm. Mill-istħarriġ li ġie ppreżentat minn Vincent Marmara ħareġ fost l-oħrajn kemm hawn żgħażagħ li kieku kellhom ċans ieħor kienu jażlu li jitwildu jgħixu f'pajjiż ieħor. Stħarriġ li wera kif in-nies m'għadhomx importuhom mill-politika bil-gvern issa spiċċa mitluf fil-ġlied intern tal-partit tiegħu stess. Fil-fatt tabella tantu mitluf lanqas biss semmu punt wieħed minn dak kollu li ħareġ minn dan l-istħarriġ biex jindirizza l-inkwiet tan-nies u minflok intilef fi propaganda politika fejn weħel biss ma' dak li sar fil-passat.